Il-kidba għall-adolescenti, għaż-żgħażagħ u għall-adulti żgħar qed tkompli tiżżewwaq bil-pinna ta' bosta kittieba ġodda, fosthom b'dik ta' Lon Kirkop li fir-romanz mit-telf isem ieħor jirrakkontalna l-ġrajja kolorita ta' Happy Vegan Girl Jules. Ir-romanz mit-telf isem ieħor jgħid l-istorja ta' żewġ żgħażagħ, Manda u Julia, li huma żgħażagħ tal-istess età ta' madwar 13-14 sena, fejn għandek il-Manda illi hija tfajla tipika Maltija illi tħobb ħafna bħal ħafna żgħażagħ illum issegwi YouTube u l-midja soċjali, u darba minnhom waqt li tkun qiegħda tagħmel ir-riċerka tal-iskola tagħha tintaqa' ma' din il-YouTuber Julia li tkun qiegħda għadha kif għamlet l-ewwel video tagħha fuq YouTube fejn qiegħda titkellem fuq l-ikel vegan u fuq kif iż-żgħażagħ għandhom jgħixu ta' tixri tips anke fuq il-moda. Min-naħa l-oħra mbagħad għandna dak il-karattru ta' Julia fejn din hija YouTuber Maltija illi għandha mħabba kbira lejn lingwa Maltija kif ukoll lejn dak kollu illi għandhom x'jaqsmu magħhom iż-żgħażagħ. Matul l-istorja tal-ktieb naraw kif din Julia qiegħda tinfluwenza lil Manda li tinsab fuq in-naħa l-oħra tal-iskrin tassorb dik l-informazzjoni kollha u wkoll bħala romanz jikkummenta ħafna fuq l-influenzi tal-midja soċjali u kif din tista' taffettwa lil kulħadd imma speċjalment f'dan il-każ liż-żgħażagħ. Peress li l-ktieb kien mill-ewwel maħsub biex ikun għaż-żgħażagħ, xtaqt li noħloq ktieb li jkun interattiv li inti meta tiftaħ il-ktieb u tibda taqrah mhux biss għandek il-kitba tradizzjonali ta' kif insibu fi ktieb normali, imma fih hemm ħafna siltiet li jidhru jisom Facebook posts jew inkella text messages u anke emails. Dan għamiltu biskop biex l-ewwel nett iż-żgħażagħ inħajruhom iżjed jidħlu f'din id-dinja tal-qari. U fl-istess ħin nemmen illi tuża il-lingwa li żgħażagħ huma familjari magħha qed tgħinhom biex jinteressaw ruhom fil-kitba u wkoll użaj dak l-istil biex tmexxi l-qudiem in-narrattiva. Kemm sabiħa, perfetta, u taf titkellem ukoll. Ma nistax naqaf inħares lejn l-iskrin tal-laptop imqammel li għandi qudiemi. Ma nistax naqaf inħares lejha. Kant kemm il-darba rajtu dal-video li l-buttuna vleġġa fil-forma ta' ċirku ddur fuq għan-nifisha għodni kissirta. Min jismani jaħseb li l-video qiegħed idur fuq innifsu f'rutina eterna. Niftakar darba minnhom kont qed inqalleb fil-video ta' YouTube, forsi nsif xi informazzjoni fuq Dunkarm ħabba l-assignment tal-Malti. U f'salt, flok nirriċerka qassis, sibtni niċċassa li qaddisa. F'ħakkatajn insejt lil Dunkarm bil-poeżiji kollha li kiteb u ħlifli ma bdejtx nara. Dawk l-għajnejn żoroq, xuftejn midluka ħomor, xar bjont kemm xejn immewwex għal fuq l-ispalla u leħen kemm xejn baxx imma mhux baxx iżejjed, timbru perfett li jixraq għal ma persuna perfetta. Dan il-ktieb huwa l-ewwel pubblikazzjoni tiegħi. Meta kont ktibt il-manuskritt kont sottomettejtu għal konkors ta' kitba letteratura żgħażagħ li huwa organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien mill-Aġenzija Żgħażagħ. Dik kienet l-edizzjoni tal-2020 u mbagħad kont irbaħta u kont ingħatajt xi fondi u anke s-sapport anke biex nikkomunika u nikkuntattja ma' pubblikatur. Iftakar kont tkellimt il-Merlin Publishers u meta qraw il-manuskritt kienu entużjasti ħafna u flimkien iddeċidejna li jippubblikaw magħhom. U bażikament imbagħad il-proċess tal-pubblikazzjoni jkun li tara jekk hemmx bżonn ta' korrezzjonijiet, allura mbagħad hemmhekk taħdem mal-editur u tagħmel forsi xi korrezzjonijiet u biex tara illi l-ktieb huwa ta' standard u li l-messaġġ u l-narrattiva qiegħda tasal sew għand il-qarrej. U matwara jibdew jinħadmu l-illustrazzjonijiet ta' ġewwa l-disinjar u mbagħad jinbagħat għall-printing sakemm ikollok il-ktieb f'idejk u xejn.
bħala kidba jiena kont ispirat ħafna minn dak kollu li kienet jiġri minn dak il-konverzazzjoni dwar il-medja soċjali, jekk mhijiex tajba, jekk mhijiex ħażina, x'influwenzi qiegħda tħalli fuq iż-żgħażagħ. U meta ddeċidejt li nixtieq nikteb ktieb li jikkummenta dwar dan is-suġġett partikolari, mill-ewwel ġewni l-karattri prinċipali ta' Amanda u Julia f'moħħi. U mbagħad bdejt nesplora ħafna dawn il-karattri qabel ma bdejt nikteb il-plot jew ser jiġri fl-istorja, sirt nafsew il-karattri. U mbagħad ħallejt li żewġ karattri prinċipali imexxuni, ħallejthom ilaqqawni mal-ħbieb tagħhom, ħallejthom jgħiduli fuq ir-relazzjoni tagħhom ma' ħbibhom mal-familja. U bażikament il-ktieb ħareġ minn hemmhekk fejn ħallejt il-karattri jmexxu l-istorja. Jekk ikollok tistaqsini x'laqatni fiha ma nafx iwieġbek. Forsi n-natural ħillu tagħha, jew il-make-up sempliċi b'linja lapes skur taħt għajnejha, jew ġisimha ma fih xejn taħt qmiż bajda minn fetħa marbuta b'ċontorini rqiq taħt is-sider u magħluqa salon. Forsi fiha laqatni dak kollu li jien m'għandix. Il-konfidenza, l-istatura, l-għażla tal-ilbies, ix-xagħar isfar, il-vuċi partikolari, l-għajnejn kbar u vasti daqs l-ibħra. Iva, f'Jules oġobni dak kollu li jien m'għandix. F'Jules oġobni kollox, għax jien m'għandi xejn. Konfidenza żero, statura madma, ilbies imqabbel, xagħar iswed, vuċi ddarra, su għajnej kulur id-dram. Nixtieq inkun bħal Jules. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.